Il-Kaptan Clifford Ketkuti huwa il-kap eżekuttiv il-ġdid tal-Air Malta. Permezz ta' stqarrija il-linja tal-ajru nazzjonali ħabbret kif Ketkuti se jkun qed jieħu post Joseph Gallia li kien aġent kap eżekuttiv tal-Air Malta. Is-sur Ketkuti li jgħod 50 sena għandu esperjenza kbira fil-qasam tal-avjazzjoni. Huwa beda bħala bdott tal-Air Malta u aktar tard ħadem mal-Emirates u kien responsabbli mit-taħriġ tal-kadetti biex itajru l-ajruplani tal-kumpanija tal-ajru tal-Emirati Arab Magħquda. Huwa kien anke l-bdott li tar fuq it-titjira inawgurali bejn New York u Dubai. Dan l-aħħar kien il-Viċi President tal-Qatar Airways u kien responsabbli ta' 4,000 pilota. F'kummenti li ta' lil dan l-istazzjon ftit wara li sar magħruf li huwa il-kap eżekuttiv il-ġdid, Clifford Ketkuti li huwa Malti li għamel isem għal pajjiżna li lin minn xtutna saħaq fuq il-prijoritajiet tiegħu għall-Air Malta. Ninstab ansjus biex nġib Malta, ħalli nibda nitkellem mal-membri tal-istaff tal-Air Malta, insaħħu il-partnership għal-unions u n-nies relatati fl-industrija biex kif brand Malta tieħu tal-qudiem fl-isfera internazzjonali l-istess naraw li l-brand tal-Air Malta iżdhom l-istess. Il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi qal li l-għażla ta' Ketkuti saret bilan li l-Air Malta tejjeb l-operat tagħha fl-aħjar interess tal-konsumatur. Flimkien mal-Nutar Charles Manjon, il-Chairman tal-Air Malta, deċidejna li nengagejaw CEO, Chief Executive Officer li jiffoka fuq l-operat tal-kumpanija. F'dawn l-aħħar xhur ħdimna ħafna fuq l-istrateġija tal-futur tal-Air Malta fejn se nnedu l-airline tal-Mediterran li hija fokata on a growth-based strategy u ħdimna ħafna on the commercial dimensions. Wasal iż-żmien issa li nifokaw aktar fuq l-operat biex isir trasformazzjoni sħiħa tal-operat minn meta klient jagħmel booking mal-Air Malta sa meta prattikament jasal id-dar.